Dan l-avviż legali jarmi l-kunċett kollu ta' moralità fiskali u għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed jappella sabiex dan l-avviż legali jitħassar kompletament. Dan kien il-qofol tal-messaġġ illi wassal il-Partit Nazzjonalista waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Mario De Marco u mill-kelliem għall-Ġustizzja Kerra Aquilina. Mario De Marco qal li l-Oppożizzjoni l-ġimgħa li għaddiet qajmet ir-riservi tagħha dwar l-avviż legali li ddaħħal il-Gvern fejn permezz tiegħu persuni li waqgħu lura fil-ħlas tat-taxxi tagħhom jistgħu jaqtaw dak li huwa dovut minnhom billi jitrasferixxu taxxa li suppost kellha titħallas fuq trasferiment ta' proprjetà. Iżda l-Partit Nazzjonalista huwa kontra amnestija li tippremja l-abbuż u tiddiskrimina kontra min iħallas it-taxxa u kontra każijiet ġenwini. Tlabna l-Ministru jispjega min kien ikkonsultat qabel ma ġiet ippubblikata da l-avviż legali, min inizja, min beda, min ta' is-seħħ ta' da l-avviż